Aqbad xi trill u għaqlih, xi pagru ixwih il-forn, jew xi torta tal-lampuki. Dawn huma ħut mir-riċetti bnini marbuta mal-ħut l-istudenti bejn id-9 u l-15 sena huma mistiedna li jieħdu sehem f'kompetizzjoni billi jħejju riċetta bil-ħut lokali. Dawn it-tfal jistgħu jlestu plat tal-ħut, jieħdu r-ritratt u jippubblikaw fuq il-paġna ta' Facebook tal-Akwakultura sa mhux aktar tard minn tmiem din is-sena. Wara se jiġu premjati. Alicia Sajt, direttur ta' Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura qalet li din l-inizjattiva qed issir bħala parti mill-ċelebrazzjonijiet għal-Jum Dinji għas-Sajt li se jiġi ċċelebrata l-ewwel darba f'Malta nhar is-Sibt li ġej. L-ideja hi biex ninċentivaw aktar li l-tfal jieklu l-ħut imma parti minn hekk li jagħmlu r-riċetta huma flimkien mal-familji tagħhom. Skont studji sfortunatament nafu illi l-konsum tal-ħut fost uliedna huwa kemm xejn baxx u għal daqstant aħna bħala Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura dejjem nippromovu li jittiekel aktar ħut. U ovvjament biex inkunu qed niċċelebraw tajjeb il-komunitajiet tas-sajt tagħna aħna qegħdin nifukaw fuq ħut lokali maqbut mis-sajjieda Maltin u Għawċin. Il-Ministru għas-Sajt Anton Refolo tar ringrazzjament tiegħu lejn is-sajjieda u l-komunitajiet tas-sajt tal-li jipprovdu l-ħut frisk matul is-sena kollha. Filwaqt li wera s-sodisfazzjoni tiegħu għall-inizjattiva tad-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li huwa importanti li nippromovu l-konsum ta' speċi ta' ħut lokali u sostenibbli, kif ukoll ikollna aktar għarfien dwar il-gastronomija tal-Gżejjer Maltin.